Fin-1977 inqatlet il-kuġina tiegħi Karen Grech. Żgur l-iktar persuna innoċenti li qatt inqatlet b'relazzjoni mal-politika. Tajjeb? Mhux għax Raymond Caruana ma kienx ta'. Imma dak forsi kien post politiku alla ħares ħaqqu għax kien hemm, ma insomma. Karen Grech żgur li ma kienx ħaqqa. X'ġara? Inqatlet u gvern laburista mis-77 dam sal-87 fil-gvern ġi solvut il-crime u ħna nafu kemm importanti li biex issolvi omiċidju, kull tip ta' omiċidju l-aħjar azzjoni hija immedjata u saru ħafna żbalji. U kull darba li ġejt niddiskuti jirriżulta ċar li saru ħafna żbalji. Bekk ma ġiex solvut il-każ tal-kuġina tiegħi Karen Grech. U ma nixtieq bl-ebda mod nerġa' nitkellem fuq dawn jew nieħu vantaġġ għax ma rridx nieħu vantaġġ politiku minnu, però mhux sew li tibqgħu tgħidu li qatluha in-nazzjonalisti. Għaliex m'hemm ebda prova, imma dejjem hekk jippruvaw. Le mhux imma dejjem nippruvaw nitfawha għax Eddi Fejn Akadami qal id-diskors li jgħidu li qal li jafluk. Eddi Fejn Akadami qal, sibu l-klip. Eddi Fejn Akadami qal. Ngħidilkom min qatila l-Karen Grech, ħa ngħidilkom. Min tilgħu fil-gvern. Nagħmlu l-investigazzjonijiet u ngħidilkom min qatila. Ġifieri noqogħdu attenti. Noqogħdu attenti ma nibqgħux nużaw familji vittmi li sallum 42 sena wara din familja għada vittma ma nibqgħux nużaw. Okay, mela. Tista' tagħmel subscribe fuq iċ-channel ta' Xarabank biex tara ħafna aktar videos tajbin bħal dawk. Ma tistax ma tagħmel subscribe.